Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Bħalissa kulħadd għaddej jixtri u jipprepara r-rigali. Kemm nieħdu pjaċir meta naqilgħu rigal u x'vera, speċjalment jekk tkun xi ħaġa li vera xtaqna. Imma kemm hu isbaħ meta nagħtu rigal aħna, speċjalment lil xi ħadd li vera li jkollu bżonn għax ikun għaddej minn żmien diffiċli. F'dan iż-żmien tal-miliet hawn Malta, norganizzaw dik li nsejħula l-istrina. Iftħu l-kalendarju ħadd immarkawha tfal. Fis-26 ta' Diċembru, l-għada tal-miliet, issir maratona fuq l-istazzjonijiet tat-television biex jinġabru flus għal nies fil-bżonn. U xi wħud minnhom ikunu tfal. Dawn ikunu għaddejjin minn żmien diffiċli minħabba xi mart. U allura ħafna drabi jkollhom isifru barra minn Malta biex jieħdu l-kura li għandhom bżonn. Intom ukoll tistgħu tgħinu billi tagħtu xi ħaġa żgħira tal-flus. M'hemmx għalfejn tkun kbira, anki żgħira, għax kull ħaġa żgħira se tagħmel differenza. U ħanejdilkom xi ħaġa tfal. Tafu min jieħu ħsieba l-istrina? Il-President ta' Malta. Fil-miliet naħsbu ħafna dwar x'rigali se nagħilgħu. Imma l-miliet huwa wkoll żmien meta naħsbu dwar x'rigali nistgħu nagħtu. Mhux biss rigali tal-logħob, imma li nagħtu il-ħin tagħna, l-għajnuna tagħna u naqsmu dak li għandna ma' dawk li forsi għandhom inqas minna. Din tissejjaħ ġenerożità. U għal Malta għandna avveniment kbir ta' ġenerożità li jissejjaħ l-istrina. Ejja naraw. Sebħet għodwa sabiħa dan il-miliet? Fir-razzetta Zizi u sħaba kulħadd għaddej jipprepara għall-ikla tal-miliet. Baba għaddejja ssajjar, soppa, torta u kejk tal-frott. Kif qed taqsam li qalbi dir-rieħa xi jfuħ? Għajja Ġiġi mis-salott. Nunu qed ilest il-kitarra biex wara l-ikla tal-miliet idoqqilhom xi ħaġa sabiħa. Sadattant, Kika qed iżejjen il-mejda u Meme qed tgħinha. Qed ilestu l-maref u l-iskutelli għas-soppa, il-friket u skieken għat-torta. X'atmosfera u x'ferħawn fir-razzett. Kollox kważi lest. Imma Tetu fejnu? Tetu mhux ġej? Staqsit Kika. Leta, qalet Zizi. Zizi qed tgħidilhom li Tetu ma jiflaħx u hija tal-kura fi sptar barra minn Malta. Kika bidmuh f'għajnejha qed tgħidilhom li qed timmissja ħafna lil Tetu. Nunu wkoll b'qalbu sewda u jixtieq qiegħed ħdejh. Għandkom raġun ħbieb, anka jien qed nimmissjah, qed tgħidilhom Zizi. Zizi tgħidilhom li bis-saħħa tal-istrina lil Tetu qed ituh il-kura li għandu bżonn biex ifittex ifiq u jiġu lura fosthom. Zizi tiġi idea. Tafu x'nagħmlu? Inċemplulu waħda bil-video minn fuq il-mobile. B'entużjażmu kbir, Zizi u sħaba jinġabru qaqoċċa biex iċemplu lil Tetu. Bil-kemm jilħaq idoq? Mill-ewwel jitfaċċa Tetu fuq l-iskrin bit-tbissima daqsix? Kemm ferħu Zizi u sħaba kif lemħu lil Tetu. Tetu jgħidilhom li għalkemm għadu ma jiflaħx qed jirċievi l-kura li għandu bżonn. Fil-pront tidħol l-infermiera bl-ikel għal Tetu. Mela xorta se niklu flimkien? Instemet tgħidilhom baba, iju dieħla fil-kamra tal-ikel bil-borma tas-soppa. X'festin qed jagħmlu Zizi u sħaba? Jieklu, jixorbu u jkantaw.
u tetu jkanta magħhom minn fuq il-video. Zizi qed tgħidilhom li l-importanti fil-miliet mhux kemm taqla rigali jew kemm tikol ħelu u kejkijiet, imma li tiftakar f'ta madwarek u tferraħ lill-oħrajn. U ngħinu lil minu fil-bżonn, iżid maħħanunu. Jien min se jgħinni naqsam dal-kejk? Staqsit baba bil-kejk tal-miliet f'idejha. Ara ħallu li biċċa lili ta' beda jgħajjat tetu min-naħa l-oħra. Zizi tgħidlu li la jiġi lura mhux biċċa kejk biss sejtuh, imma tannieqa kbira ħafna wkoll. Grazzi għall-għajnuna ta' ħafna nies li jgħinu lill-istrina, tetu se jerġa' jkun lura ma' sħabu dal-waqt. Jibda jaqal ksieħ twejjem żejnin kien għandi mal-bibien għanijiet sbieħ u kull qalb tisriħ ferħma kull imkien wasal il-miliet reġa' wasal l-isbaħ żmien ħobbu lil xulxin paċi kull imkien wasal il-miliet. Narmaw il-bambin siġra bit-tebtib it-toroq kollha l-wien xi festin ħafna ikel bnin wasal l-isbaħ żmien wasal il-miliet reġa' wasal l-isbaħ żmien ħobbu lil xulxin paċi kull imkien ding dong wasal il-miliet. Dejjem żommuha f'moħħkom din tfal li tagħti mill-qalb huwa qatt sabiħ ħafna. Tista' tagħti ġugarelli minn tiegħek, tista' tgħin lil xi ħadd iġor xi ħaġa, jew tista' sempliċiment tagħti tbissima lil xi ħadd li jkun imdejjaq. Meta nkunu ġenerużi mal-oħrajn, qalbna tintela b'ħafna ferħ u aħna nkunu kuntenti iżjed. Mela tinsewx tfal l-istrina l-għada tal-miliet ħalli flimkien ngħinu lil ħafna il-miliet it-tajjeb. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan għax samaħna nerġaw narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.